Ir-rata tad-deficit f'pajjiżna mistennija tinżel aktar milli kien imbassar dan tħabbar mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fit-tnedija tad-dokument tal-Gvern għal qabel il-budget u qal li għal din is-sena kien maħsub li d-deficit jinżel b'4.4% iżda fil-verità se jinżel iżjed għal 4% din tkompli ma' xejra li ħa pajjiżna fl-aħħar snin fejn minkejja l-għajnuniet qawwija fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali, id-deficit naqas u qed ikompli jonqos. Il-Ministru Clyde Caruana spjega li l-Gvern għandu pjan ċar mal-Unjoni Ewropea biex inaqqas id-deficit. Dan hekk kif wara li l-Unjoni Ewropea daħlet regoli aktar rigorużi, Malta tpoġġiet taħt il-proċedura ta' deficit eċċessiv. Dak li għandu x'jaqsam id-deficit ħankunu qed nirrispettaw bl-aktar mod sħiħ ir-regoli kif maqbula bejn il-Ministri tal-Finanzi propju f'Jannar li għadda. Nista' ngħid illi minkejja li l-miri għad-deficit għal din is-sena kienu ta' 4.4% ser ikun ir-riżultat aħjar għaliex ħankunu qed nilħqu il-mira ta' 4% dak ifisser aktar titjib filwaqt li għas-sena d-dieħla ħankunu qed naraw li d-deficit ikompli jonqos b'rispett sħiħ lejn l-istess regoli u għal daqstant is-sena d-dieħla nistennew deficit ta' 3.5%. Il-Ministru għall-Finanzi kompla li l-pjan fiskali tal-Unjoni Ewropea ġie aktar rigoruż. Pajjiżna jażel li d-deficit ikun taħt il-1.5% sal-2030. Il-pjan mażul fuq 4 snin mistenni jdum inqas minn hekk ukoll għax f'sentejn biss pajjiżna se jilħaq il-mira ta' 3%. Regoli stipulaw illi waħda mill-options illi hemm hija sabiex gvern joħroġ mill-excessive deficit procedure hija dik li jew jażel bejn 4 snin jew jażel bejn 7 snin imma t-tibdiliet li tagħmilhom biftehim mal-Unjoni Ewropea. Aħna ħammorru għal pjan ta' 4 snin imma lanqas se jkollna bżonn 4 snin sabiex noħorġu mill-excessive deficit procedure, pjuttost qed naraw li jkollna bżonn nofs iż-żmien sabiex inkunu nistgħu nagħmlu dan hekk kif wara s-sena 2026 ikollna deficit ta' inqas minn 3%. Caruana semma li d-deficit qed jonqos ukoll hekk kif id-Dipartiment tat-Taxxa din is-sena mistenni jdaħħal mal-200 miljun euro aktar mit-tassazzjoni li tinġabar minn dak li hu dovut lill-Istat u mhux direttament marbut ma' tkabbir ekonomiku. Fl-istess konferenza l-aħbarijiet, il-Ministru wkoll semma kif fi żmien li ġej ir-rata d-dejn se tibqa' taħt il-50% meta mqabbel mal-prodott domestiku gross u dan hu ferm inqas mis-60% li hu stipulat mill-Unjoni Ewropea.